Zarem Vassallo li rebaħ il-kuntratt biex jibni l-Power Station ta' Dellimara issa mistenni jibni l-isptar tal-onkoloġija, sptar speċjalizzat u importanti ħafna l-pajjiżna biex jikkura lil pazjenti morda bil-kanċer. Id-Dipartiment tal-Kuntratti li jaqa' taħt il-Ministru Tonio Fenek ta' dan il-kuntratt l-erba li għadda. Dan il-kuntratt intrebaħ mill-kumpanija ta' Zarem Vassallo li flimkien ma' żewġ kumpaniji oħra Maltin jiffurmaw il-konsorzju BVP. Dan il-kuntratt li rebaħ Zarem Vassallo jikkonsisti mill-bini u l-provista ta' apparat mediku speċjalizzat għal marda tal-kanċer. Waħda mill-kundizzjonijiet f'dan il-kuntratt kienet li l-konsorzju rebbieħ irid ikun iffurmat minn nies speċjalizzati. Ħadd mill-kumpaniji li jiffurmaw il-konsorzju ta' Zarem Vassallo, il-BVP, huma speċjalizzati fl-isptarijiet tal-kanċer. Għal kontrarju l-konsorzja l-oħra li tefgħu l-offerta tagħhom għal dan il-kuntratt huma meqjusa bħala ġganti fis-settur. Fosthom il-Hospital Building and Technology SCAR li huma speċjalizzati biex jibnu l-isptarijiet. Konsorzju ieħor li tefgħu l-offerta tagħhom huma l-Elbro Sejvi flimkien ma' Gammo li hija kumpanija Taljana speċjalizzata fl-inġenierija mekkanika u elettrika tal-isptarijiet. Il-kuntratt jorbot lil Vassallo li jlesti l-isptar tal-kanċer sal-aħħar tas-sena 2012, għalkemm f'Awwissu tal-2010 ġew Kassar ma rridx jintrabat b'data. Ir-rabtiet ta' Zarem Vassallo mal-Partit Nazzjonalista immorru lura snin. Huwa kien sindku tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta bena d-Dar Ċentrali u ħamija għal-vaganza fuq il-jott privat tiegħu kemm lill-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba li llum huwa impjegat tiegħu kif ukoll lil Paolo Borċolivier. Il-ħamis f'Bormla tkun iċċelebrata l-festa tal-Kunċizzjoni u sa tard l-erba' wara nofsinhar fix-xatta Bormla kienet għaddejja ħidma sħiħa f'tentattiv li tlestaw il-bankini u jkun evitat kull periklu mitrieq. Dan ix-xogħol li jagħmel parti mill-proġett tal-Baċir numru 1 kellu jkun lest sal-aħħar ta' Ottubru. Se titlesta sal-aħħar ta' Ottubru it-triq prinċipali max-xatta Bormla. L-istess kien għamel il-kap tal-awtorità li qed tieħossib ix-xogħol ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Aħna t-target tagħna l-triq titlesta sal-aħħar ta' Ottubru. Ix-xogħol fuq xatt ir-risq li suppost kellu jkun lest sal-aħħar ta' din is-sena ukoll waqa' lura. Fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt meta kien qed iwieġeb il-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Stefan Bontempo ikkonferma li x-xogħol fuq xatt ir-risq se jkun qed jaqa' lura bejn xarejn u 3 xhur fuq id-data prevista. Dan id-dewmien qed joħloq inkonvenjent serju li residenti u qed ikun ukoll ta' periklu. Fis-sajf li għadda weġġaw għatta residenti, waħda minnhom spiċċat tilfet saħansitra ħajjita. Ix-xogħol qed iseħħ ukoll fl-isfond ta' battalja legali li għaddejja bejn is-subcontractors u l-konsorzju Marinelli, tant li l-kumpanija Vitrujuż għamlet mandat ta' sekwestru tal-li ma tħallsux għax-xogħol li għamlu bejn Jannar u Awwissu li għadda. L-interconnector huwa kejbil tal-elettriku li jitpoġġa taħt il-baħar bejn Malta u Sqallija. L-an ta' dan l-interconnector huwa li pajjiżna ikun jista' jixtru jbih l-elettriku minn u lejn pajjiżi differenti għaliex il-kejbil ikun imqabbad mal-grid Ewropew. Skont ir-rapport annwali tal-Korporazzjoni Ena Malta, dan il-proġett kellu jkun lest sa tmiem is-sena 2012. Iżda minn dokumenti li tpoġġew fuq il-mejda tal-Kamra it-tlieta fil-għaxija mill-Ministru Tonio Fenek, dan il-proġett ser jaqa' lura b'minn tal-inqas sena. Il-Gvern qed jgħid li d-diżinjar tal-interconnector se jkun lest sa Mejju tas-sena d-dieħla. Dan fil-waqt li l-kostruzzjoni, l-implementazzjoni u l-testjar tal-interconnector se jkun lest Ottubru tal-2013, aktar minn sena wara dak li wieħed il-Gvern. Il-timeline qiegħed hemm u sa nimxu ma' dak it-timeline inserraħlek moħħok, onorevoli membri. B'dan l-interconnector Lorenz Gonzi qed jgħid li Malta ser tixtri flok tbieħ l-elettriku mill-Italja li għall-iktar pajjiż li jbieħ elettriku bloli. Fil-jiem li għaddew waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, id-Deputat Nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia kien talab li għandha tingħata spjegazzjoni dwar id-dewmien fit-tlestija tal-interconnector. Jiena ninsisti, Prim Ministru, li fil-estimi tal-Ena Malta ikollna dettaljatament għaliex il-pjanijiet li sa ftit ġimgħatilu kienu jidhru li qegħdin on time issa waqgħu lura. Grazzi. Minħabba dan id-dewmien, il-Power Station tal-Marsa li suppost kellha tingħalaq fl-aħħar tal-2010 se jkollha tibqa' miftuħa sas-sena 2013.
Waqt id-diskussjoni fil-Parlament it-tlieta filgħaxija, id-deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia qal li minn kważi 7,000 residenza li investiet f'enerġija alternattiva, 100 biss kienu residenzi fl-inħawi tal-Port il-Kbir. Qal li jħud minn dawn il-familji għandhom problemi soċjali kbar u l-Gvern mhux jagħmel biżżejjed għalihom. Minkejja l-isforz kbir li sar, maħniex nilħu l-iktar nies li fl-aħħar mill-aħħar huma fil-bżonn. L-istess sentiment kien espress mid-deputat nazzjonalista Karl Guder. Li nieħdu din il-kwistjoni ta' enerġija alternattiva iktar bis-serjetà. Matul is-seduta tkellem ukoll il-kelliem Ewlieni Joe Mizzi. Qal li l-Korporazzjoni Eni Malta spiċċat sfruttata bl-aġir tal-Gvern. Fil-qasam tal-enerġija l-Gvern wieħed ma wasalx għal Joe Mizzi, b'konsegwenza hekk żarma lil din il-korporazzjoni. Il-kelliem Ewlieni Laburista tal-Ambjent Leo Brincat qal li l-Gvern jinsab fi stat ta' kriżi fil-qasam tal-enerġija. Dan għaliex fuq naħa l-Gvern qed jgħid li l-għażliet dwar it-tħaddim tal-Power Station moġbuħx u min-naħa l-oħra qed jgħid li għadu rid jistudja. Brincat qal li jeħtieġ li l-Korporazzjoni Eni Malta terfa' r-responsabbiltà fuq il-kwistjoni ta' trapp iswed. Silvio Parnis semma l-problemi ta' saħħa li għaddejjin minnhom iċ-ċittadini tan-naħa t'isfel ta' Malta kawża tal-emissjonijiet mill-Power Station tal-Marsa u appella lill-Gvern biex ikun aktar sensittiv fil-konfront ta' dawk il-familji li ma jifilħux iħallsu l-kontijiet u mhux jaqbad u jaqtalhom il-provvista tal-elettriku tagħhom. Think before you speak, making life better for LGBT youth. Hija kampanja ġdida li nidiet il-Malta Gay Rights Movement permezz ta' fondi mogħtija mill-Voices Foundation. Il-President tal-MGRM Gepi Kalleja qalet li lan tal-proġett huwa li indirizza xi wħud mis-sitwazzjonijiet li ltaqgħu magħhom żgħażagħ LGBT f'soċjetà li mhux neċessarjament tkun lesta li taċċettom b'idea miftuħa. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll laqda Drag Ma' Parents li l-għana ewlieni tagħha huwa li jabgħatu messaġġ lill ġenituri li għadhom mhux jifhmu r-realtà li qed jgħixu wliedhom. Allura aħna nħeġġuhom biex jiġu magħna biex huma jkunu jistgħu jgħixu din l-esperjenza ta' wliedhom kif suppostu, kif irid Alla naħseb jiena x'aħna għaqda Kristjana. Anthony Girard qal li laqda kellha laqgħa pożittiva mal-LGBT Labour li preżenti għalija kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. F'laqgħa oħra li kellhom mal-Arċisqof Paolo Cremona qalu li ma jaqblux li l-Knisja taċċetta lil uliedhom taħt diversi kundizzjonijiet għaliex huma lil uliedhom iħobbuhom mingħajr l-ebda kundizzjoni. Sa dan it-tant minn survey li sar fl-2008 l-iskejjel huma identifikati bħala uħud mill-aktar postijiet fejn isir intimidazzjoni kontra l-persuni LGBT. Fil-kurrikulum nazzjonali ma jissemma xejn mod speċifiku dwar il-kwistjonijiet li jaffettwaw lill-istudenti gays, lesbjani, bisessuali u transgender. L-MGRM qalu li l-hom xar jilmentaw dwar dan mal-Gvern iżda ma semgħu xejn.